Il-gazzetti italjani xandru traskrizzjoni ta' konverzazzjoni li għallegat li kellu l-eks-president tam-sida Joseph Robert Farrugia. Farrugia u wieħed m żewġ maltin li għet jisemma fl-skema Dirty Soccer. Skema tamħatri ħatri legali fil-futbol li ila minarit li ta' domina l-aħbarijiet fil-pajis ġartana u għallegat li diskussjoni ta' farruġa saret wara l-intilfu aktar minn 50.000 euro fuq loba. Iżda kun minn One News Robert Farruġa għal li dawn ma' manvenzjoni u ċaħat kull involviment tijaw u ta' hom, Hadrian. Il-ħamis fil-ħodu jumejn wara li l-politija r bosta persuni dew xandru kol l-ewel telefonati r-rekordjati. al fil-kasta tal-Malti ħarġet bis traskrizzjoni ta' diskursata li suppost sa saret bejn Robert Farrugia u Felice Bellini, taljan li għan volutu kol fil-futbol lokali. U għallegat li diskors intqal wara li l-loba bejn Aversa Normanna u Barletta ma marriċ kif xta'u. li Robert Farrugia tefalħtija fuq il-koċ ta' Barletta u rit flun sulura. Bellini proponilu biex jisolvu kollox billi jirranġaw loba oħra. Kien rapportat li farruġa ma bedix jafda u għawnek in kwotat jajt li ċiniżi li sa jessa mux maruf minnuma ridu joqtlu li l Adrien. Adrian. Adrian farruġa team manager ta' Mosta u koll għet jisemma bħala parti minn din l-skema. Bellini wieġbu li ħadd ma rid joqtol lil ħadd u l-unika interess li seta' kien li jiġbru flushom lura. Hawn żied jgħidu li f'dan il-każ kien tilef ħat Allegatament Farrugia wieġbu u għallu li jekk xi ħadd imiss lil kien joqtlu. Bellini wieġbu li ma setax ikellmu hekk għax il-problema ma kienux huma imma dak l-idjota li kien mis Mistoqsi b'mod dirett dwar dawn l-artikli Robert Farrugia għalma wa news li ra kollox u lilhom ma kellimhom ħadd dwar dan il kas Sosna li dan huwa dak li qed jgħidu Taljani fil-wat li referina l-konsulent legali l-avukat Mario Mifsut. Mifsut li fdan l-istadju għaze li kummenta mill qas fil-ser kif ritja mela ċaraw koll li l-kontrari għal rapport li kienem f-sezzjoni toħra tal-medja laħwa farruġa febdaħin ma kienu arrestati. Intant il-Polizija ta' Malta konfermat ma' news li flebda ħin ma' kienet involuta f'din l-investigazzjoni li għed titmeċa mill-Polizija ta' Katanzaro.